Arrokna li jmiss, iltqajna mal-kittipa Awċi Joe Camilleri li tkellem magħna dwar il-proċess tal-kitba kreattiva, il-ġeneri u t-temi li jikteb dwarhom, u proġetti oħra ta' kitba li qiegħed jaħdem fuqhom. Jiena naħseb li bħafna kittieba oħrajn għaddejt minn fażijiet esperimentattivi. Ġifieri ktibt żewġ romanzi, ktibt xi seba' drammi, żewġ radiodrammi, ktibt ħafna saġġi, speċjalment saġġi analitiċi dwar l-arti viżiva. U ktibt novelli. U dawn kienu dawn il-fażijiet kienu dejjem biex nipprova nikxef nara liema medju l-iktar li joqgħod, liema ġeneru l-iktar li joqgħod għal temperament tiegħi. U sibt li n-novella hija l-iktar ġeneru adattata għalija. Waħda għax n-novella fil-qosor tagħha li toqgħod toqgħod ħafna għat-temperament tiegħi. Jiena bniedem li nikteb skont il-burdati. Allura il-burdata tal-waqt irrid nikteb dak li nħoss għax jekk jgħaddi żmien tiksaħ u mbagħad nitlef l-interess fiha. Mela hija adattata. It-tieni ngħid li tipprov di l-isfida. Għax fil-qosor wieħed irid jitratta mhux biss is-suġġett li jkollu, mhux biss irid jiżviluppa l-karattri tiegħu, imma wkoll irid jgħaddi l-kumment, irid jgħaddi l-riflessjoni tiegħu u n-novella nħoss li hija adattata għalija. Il-novella tiegħi hija novella introspettiva. Jiena nħobb nistudja, nifli u narbel il-bniedem flemejjel f'sitwazzjonijiet u f'ċirkostanzi differenti. Irrid nara il-bniedem dejjem kif iġib ruħu bil-weġat, bit-tensjonijiet, bil-konflitti, bil-konflitti kemm interni u kemm esterni bl-ossessjonijiet tiegħu bil-preokkupazzjonijiet. B'dak kollu li lilu jkun ikexxu, imma wkoll anki b'dawk il-motivi u b'dawk l-emozzjonijiet kollha li huma pożittivi, prinċipalment l-imħabba, bl-aċċettazzjoni li tista' ġibha magħha, bis-sens ta' apprezzament, bis-solidarjetà. Jiena l-karattri tiegħi huma kollha karattri li jiġu minn wara l-kantuniera, karattri li nsibuhom fit-triq li nħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum, huma karattri kważi kważi anti-eroj, karattri li kollha qegħdin jippruvaw iqumu li jolew il fuq imma li dejjem hemm xi forza superjuri li dejjem qiegħda tipprova taddashom l-isfel. Issa jkun hemm min jeleb u jitla u jinqata, jkun hemm min jerġa' jaqa' b'ċerta dinjità, jkun hemm min jieħu tiżbita kbira, jkun hemm min ma jirnexxilux iqum. Jiena nħobb nitlaq minn dimensjoni waħda, imma mbagħad nespandi u nwessa permezz ta' strateġiji differenti. Jistgħu jkunu permezz ta' impressjonijiet, permezz ta' rappreżentazzjonijiet, permezz ta' kummenti, ta' osservazzjonijiet, ta' analisi, anki permezz ta' dialogu. Dialogu x'jgħid il-karattru, x'jgħidu karattri oħrajn fuqu, anki permezz biex ngħidlek ta' pinzellati ħfief l-hawn u l-hemm li flimkien imbagħad jorbtu u jaqdu dak il-messaġġ kollu li nkun irid inwassal. Aktarx li n-novella jiena ma nħobbx niktiba fis-sistema ta' kronoloġika ta' kawża effett, imma dejjem inħobb naħdem bil-flashbacks. Jiġifieri li nagħmel qisu żigu żgħir bejn l-imoddi, bejn il-preżent u bejn il-futur, biex hekk dejjem noħroġ dak l-element mhux biss ta' kontemporanjetà, imma wkoll ta' post-modernizmu. Il-novella tiegħi waqt li qiegħda titkellem fuq il-preżent, imma għandha wkoll ċerta direzzjoni lejn iż-żmien li ġej. Mbagħad meta nagħlaq jien ma nagħmilx konklużjoni. Jiġifieri ħafna drabi n-novella inħallija kważi kważi tperper, open-ended, biex il-qarrej isir co-autur. Kirit jista' jkompli jespandi, jkompli jibni, jkompli jinterpreta. Għax jiena nħoss li jiena bħala kittieb m'għandix il-muftieħ ta' kollox, imma inħalli s-sitwazzjonijiet jimxu u jiżviluppaw dejjem skont iċ-ċirkostanzi partikolari li jkun hemm. Jiena diġà għandi żewġ ġabriet oħrajn ta' novelli, wieħed minnhom wasal fl-istadju
tal-qari tal-provi, iħor dal-waqt jitlaq għall-istamperija u jgħatu koll inħejji zewġ ġabriet oħrajn biex ikunu għall-est. Għandit tama u koll li forsi hemm proġett ieħor li naqbad fih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lill-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.